sit elettroniku ġdid www.josephmuscat.com. Al kontrarju ta' dak li wieħed jistenna x'in tidħol f'dan is-sit, ma ssibx ritratti ta' Joseph Muscat iżda ssib sit ikkulurit b'wuċuħ ta' persuni differenti ta' kull età li jwassal il-messaġġ li l-ideat ta' kulħadd jgħoddu. Huwa sit li jista' jintuża bħala pjattaforma l-midja. Permezz ta' din il-website il-mexxej Laburista fi żmien il-Kungress estenda l-istedina tiegħu għall-ideat tan-nies anke dawk li mhumiex membri. Fl-ewwel ftit sigħat mit-tnedija ta' dan is-sit daħlu mijiet ta' ideat u anke bdew diskussjonijiet sħaħ fuq Facebook u Twitter dwar dawn l-ideat. L-idea prinċipali hi li l-kummenti mhux jibqgħu biss fuq is-sit elettroniku ta' Joseph Muscat, iżda jkun hemm diskussjoni sħiħa dwarhom fuq is-social networks. Il-website hija integrata ma' social networks ewlenin bħal Facebook, YouTube, Google Plus u Twitter. Kull min jixtieq jirċievi updates minn din il-website għandu jidħol fis-sezzjoni Irċievi minn Joseph.